Il-finanzjament tal-fondi Ewropej għat-tranżizzjoni tal-enerġija ta' Malta qed jinbidel f'logħba perikoluża. Hekk sostniet il-Kamra tal-Kummerċ b'reazzjoni għal kontroverża ġdida dwar il-proġett tat-tanker tal-gass u l-kumpanija Electrogas. Bil-Kamra tal-Kummerċ tappella għal kawtela u biex fi kwistjonijiet relatati mal-provvista tal-enerġija wieħed iżomm f'moħħu l-interess nazzjonali. Għalhekk huwa importanti li jinstabu modi kif ikun indirizzat it-tħassib relatat mad-deals eżistenti, indipendentament mill-proġetti proposti li jistgħu jipprovdu aktar għażliet għal ġenerazzjoni tal-enerġija fil-futur. Il-Kamra tal-Kummerċ qalet li għall-benefiċċju ta' pajjiżna u tal-komunità tan-negozju ħadd m'għandu jipprova jipperikola il-finanzjament tal-Unjoni Ewropea għat-tranzizzjoni tal-enerġija ta' Malta. Il-tranzizzjoni ekoloġika li l-Unjoni Ewropea inkluż Malta hija impenjata li twettaq se tirrikjedi li l-pajjiżi jqogħdu attenti ħafna fl-għażliet tal-provvista tal-enerġija. Dan sabiex ikun minimizzat kemm jista' jkun ir-riskju ta' żidiet fil-prezzijiet tal-enerġija. Il-Kamra tal-Kummerċ saħqet li jekk dan ma jsirx se jħalli impatt negattiv fuq il-kompetittività tan-negozji Ewropej u jinħoloq inkwiet soċjali. Irrispettivament mir-rekwiżiti tad-deals eżistenti dwar il-provvista tal-enerġija u l-fuel, il-Kamra tal-Kummerċ qalet li ma nistgħux nirriskjaw nimpoġġu fil-periklu il-provvista tal-enerġija tal-pajjiżna. U insistiet li f'dan l-istadju Malta jeħtieġ li jkollha t-tieni interconnector sas-sena 2025 filwaqt li tkompli tinvesti f'enerġija rinnovabbli sabiex tilħaq il-miri tagħha ta' dekarbonizzazzjoni.